Il-qorti ħelset mill-arrest lil Marco Ġerman ta' 59 sena mill-Kalkara u li kontesta il-mandat ta' arrest Ewropew li nħareġ kontrih mandat li l-avukat tiegħu iddeskrivih bħala wieħed avventuruż. Ġerman huwa mfittex mill-awtoritajiet Taljani brabta ma' rejds li kienu saru fuq il-mafja ta' Kalabria l-Indrangheta u ġie arrestat mandat ta' arrest Ewropew b'talba tal-awtoritajiet Taljani minħabba legat involviment f'kummerċ ta' karozzi misruqin. Wara r-rejds li fihom il-Pulizija Taljana sekwestrat assi li jiswew il-fuq minn 200 miljun euro, il-medja rrappurtat xiren ta' smijiet li huma mfittxija mill-Pulizija brabta ma' reati kriminali stil tal-mafja. Il-Pulizija Taljana la ċaħdet u lanqas ikkonfermat dawn l-ismijiet. F'dawn il-listi hemm Ġerman u persuna oħra Maltija William McManus. Qed jiġi rrappurtat li McManus ġie arrestat l-Italja u bħalissa qiegħed barra fuq pleġġ. U dim il-maġistrat li jmerċija li kien l-avukat ta' Ġerman li qal li l-klient tiegħu kien ix-xufier li trasporta l-oġġetti misruqa. Il-prosekuzzjoni ma oġġezzjonatx għat-talba l-ħelsin mill-arrest la darba jġu imposti setta kundizzjonijiet fuq l-imputat. L-imputat qatt ma xellef difru mal-ġustizzja. U għanata l-ħelsin mill-arrest la darba jagħti l-karta tal-identità u l-passaport lil qorti fil-waqt li osserva l-ħinijiet imposti fuqu. U għaġi ordnatu kol iħallas depożitu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Il-qorti annullat sentenza ta' priġunerija u multa li kienu nataw brabta ma' possess tal-kokaina fl-2020. Il-qorti qalet li ħtija ma tingħatax abbażi tal-assunzjonijiet iżda ta' evidenza ċara mill-prosekuzzjoni. Melvin De Bono ta' 31 sena magħruf bħala il-Qus residenti l-Isla kien laħaq skonta sena priġunerija u multa ta' 1,000 euro minħabba possess ta' kokaina għal skop ta' traffikar. Fil-qorti ntqal li m'hemm ebda evidenza li turi biċ-ċar jekk id-droga li nstabet kienx tal-imputat. L-imħallefin Spiteri Bailey ċaħat talba tad diretturi tal-kumpanija Leisure Clothing bis-sentenza ta' ħabs mogħtija lilhom tiġi sospiża sakemm tinstema' kawża kostituzzjonali li fiha qed isostnu li jinkisru l-drittijiet fundamentali tagħhom. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija Ħambin u d-direttur tal-marketing GLU kienu weħlu 6 snin ħabs f'Jannar li għadda wara li l-qorti tal-appell kienet laqat l-appell tal-istat kontra s-sentenza. Iż-żewġ uffiċjali kif ukoll il-kumpanija kienu stabu ħatja fl-appell li sfruttaw impjegati Vjetnamiżi u Ċiniżi fil-fabrika li kellhom f'Bulebel.